Spiċċajna nipparkjaw fin-nofs u f'żoni perikolużi għax lanqas biss għandna waiting zone fl-ajruport biex nistennew il-bookings illi jkollna. Hekk stqarr xufieri li tkellem ma' Net News rigward is-sitwazzjoni preżenti li spiċċaw fiha s-sewwieqa tal-Y-Plates wara li l-Gvern ma għamel xejn fuq id-diżorganizzazzjoni li hemm fl-ajruport, b'riżultati li tal-cabs spiċċaw jipparkjaw f'żoni oħra fir-raħal tal-Gudja. L-ikbar problema li għandna aħna li huma li aħna niddoppjaw in-nies tittoħroġ il-barra minħabba li m'għandniex waiting zone ġol airport. Issa, kif qed inti, il-karozzi parkjati fit-twieq huma ta' periklu għal karozzi l-oħrajn għax qed nipparkjaw fit-twieq, għandek żona hawnhekk fejn għandek il-ġin li joħorġu l-karozzi, hawnhekk għandek ċertu bdiewa jitlu joħorġu bl-inġenji kbar, qed tifhem, ma nistgħux nixxorbu, ma nistgħux nagħmlu toilet, is-sħana kollha titħalli l-air-condition mixew fil-karozza, di kollha telf ta' flus għalina. Ix-xufier qalilna li huma konxi li qed jinħoloq inkonvenjent ta' residenti tal-Gudja, madankollu huma m'għandhomx għażla peress li m'hemmx waiting zone adekwata. Dan apparti li qegħdin ukoll jitilfu x-xogħol u qed jiżdied il-periklu, anke minħabba li fl-akwati li qed jużaw dawn ix-xufiera qed jiġu affettwati l-attivitajiet tal-bdiewa li qed isibu ostakli biex jidħlu fl-eliqi tagħhom. Ma dawn hemm residenti li qed jispiċċaw mingħajr spazji ta' parkeġġ. Is-sitwazzjoni qabel kif kienet, jiġifieri x'inbidel? Is-sitwazzjoni li kienet aħna konna nitlu ġol-airport, noħodtu n-nies u noqogħdu ġol-airport. Issa m'għandniex ċans noqogħdu ġol-airport. Jiġifieri il-karozzi kollha li jkunu barra mill-airport. Waiting zone. M'hemmx waiting zone. Jiġifieri aħna qed nitolbu li għandna qasituna forċinalità fejn nistgħu nipparkjaw il-karozzi. In-naħa tal-ħalfar, il-bidu tal-ħalfar inti sejjem mill-airport tal-ħalfar u n-naħa tal-Gudja. Għax once toħroġ minn diż-żona inti tintefa' l-application. I know that many person complain for this situation, but we don't have anything, any solution. We pay the tax, we pay everything. We are involved in the economic of Malta, but the bad thing was coming for us. We don't know why. Ix-xufiera tal-cabs fakru wkoll fl-isfidi varji li qed jaffaċċjaw is-sewwieqa tal-Y-Plates anke minħabba l-fatti li peress li nataw ħafna liċenzji, xufiera Maltin spiċċaw kostretti ħabtu wiċċhom ma' problemi enormi. Law ħaġa ħafna ammont kbir ta' karozzi u il-maġġoranza tagħhom huma barranin. Issa dawk jagħmlu 18-il siegħa biex jaqgħu lejxin ta' kuljum. Mela accidents qed jiżdiedu. Barra jekk kien neħlu spiża ta' karaxx, għax ma nistgħux iħalluha barra l-karozza minħabba neħlu multa ta' 500 euro. Intant Net News jinsab informati li dan il-kaos ħdejn l-ajruport qed ikun wieħed regolari u l-Gvern għadu ma għamel xejn biex jindirizza din il-kwistjoni.